Net News jista' jikkonferma li fil-jum tas-Sibt żviluppat sitwazzjoni xejn sabiħa fil-ħabs ta' Kordin wara li xi priġunieri provaw jirritaljaw kontra uffiċjali korrettivi tant illi kellu jintuża wkoll it-tejser. Kollox beda għal ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar meta kien hemm sitwazzjoni mhux tas-soltu fis-Central Hall tal-ħabs bis-sorsi tagħna jindikaw li George De Giorgio flimkien ma' xi priġunieri bdew joffendu spettur korrettiv. Il-każ eskala waqt il-folin tas-satejn ta' wara nofsinhar meta priġunier partikolari għamel ta' berruħu illi ħassu ħażin meta dan, skont is-sorsi tagħna, ma kienx minnu. Kien hawn fejn l-ispettur korrettiv daħal f'Division 1 biex jara li ser issir il-folin u allegatament George De Giorgio beda jgħajjar lill-ispettur u joffendih. Eventwalment il-priġunieri ittieħdu f'Division 6 u ma' niżlin Division 6 meta waslu fil-bitħa tal-kappella wieħed mill-priġunieri prova jħebb għall-uffiċjal korrettiv u kien hawn li ntuża t-tejser biex jitrażżan il-priġunier. Is-sorsi tagħna indikaw li meta waslet il-folin tal-5 ta' wara nofsinhar, il-priġunieri ta' Division 1 irrifjutaw li jagħmlu l-folin tant li din ma saritx. Kien hemm ukoll ħabsi illi beda jxewwex biex ħadd ma jagħmel il-folin u l-priġunieri kollha obdewh tant li din baqgħet ma saritx. Id-direttur flimkien ma' Chief Operations Officer kellhom jidħlu l-ħabs minħabba l-gravità tas-sitwazzjoni u l-uffiċjali li suppost spiċċaw fl-4 ta' wara nofsinhar ma tħallewx jitilqu fil-waqt li dawk li suppost spiċċaw fis-7 ma telqux lejn id-dar qabel id-9 ta' filgħaxija. L-istess sorsi qalulna li kien hemm surġent maġġur korrettiv li argumenta mad-direttur u allegatament qal dan kollu tort tagħkom għax qed tħallu lil kulħadd jagħmel li jrid. Kien hawn meta d-direttur resaq leħ b'mod aggressiv li min-naħa tiegħu is-surġent maġġur prova jirritalja. Mhux magħruf jekk il-pulizija ġietx infurmata u jekk hux ser jittieħdu passi kontra l-priġunieri illi xewxu u rritaljaw kontra l-ordnijiet tal-uffiċjali tal-ħabs bil-Ministru tal-Intern Glenn Bedingfield ma joħroġ ebda stqarrija.